Mela ġodix qattaw patata, ftit bżar u tajm, itfawla ferxu ftit żejt, issa qattaw basla u tewma u itfawhom fuq tadama u ftit keċap, jienu żejt keċap użaw is-sos li tridu. Issa irkotta ġo platt, żidula bajda, ħabtu bajda magħha, għallu ftit spinaċi u ħaltuhom flimkien l-irkotta u l-ispinaċi. Sidra tat-tiġiġa miftuħa, żidula ftit bżar, ftit paprika u żidu t-taħlita tal-arkotta fuqha. Għalqu kollox, għalquha u poġġuha ġo taġen tinqela miż-żewġ naħat għal ftit minuti biex tissiljawha. Wara poġġuha ġoddix li għamiltu l-patata, żidu ftit bacon fuqha u poġġuha ġo l-forn isiru. U jkollkom kif tkun lesta jkollkom dan ir-riżultat.